terz tal-popolazzjoni ħadet tal-anqas benefiċċju soċjali wieħed fl-2020 u l-maġġoranza ta' dawn kienu nisa. Rapport maħruġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jindika li sentejn ilu 170,259 persuna ħadu mill-inqas benefiċċju wieħed mill-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali b'55.8% minn dawn huma nisa. L-NSO jaqsam lil Malta f'sitt distretti, dak tan-naħa ta' isfel tal-Port il-Kbir, dak tan-naħa ta' fuq tal-Port, id-distrett ta' Xlokk, dak tal-Punent, dak ta' Tramuntana u s-sitt distrett magħmul minn Għawdex u Kemuna. Fl-2020 l-akbar numru ta' persuni li rċevew benefiċċji kienu min-naħa ta' isfel tal-Port, fejn 405 persuni minn kull 1000 li joqogħdu f'dan id-distrett ħadu xi forma ta' pensjoni. Id-distrett bl-inqas numru ta' persuni li ħadu benefiċċji kien dak ta' Tramuntana, b'277 persuna minn kull 1000 jibbenefikaw minn xi tip ta' kontribuzzjoni. Ras għal ras il-Furjana kienet il-lokalità bl-aktar residenti li ħadu benefiċċji. Kważi nofs il-Furjaniżi jew 488 minn kull 1000 ħadu xi benefiċċju soċjali. Ir-residenti ta' Swieqi kienu l-inqas li benefikaw. Minn din il-lokalità minn kull 1000 resident kienu 164 li ħadu xi tip ta' benefiċċju. Fl-2020 l-akbar nefqa mill-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali marret f'benefiċċji tal-anzjani. Dik is-sena l-anzjani li ħadu pagamenti soċjali kienu 71,386. Anke hawn il-lokalità bl-inqas numru ta' residenti li benefikaw kienet Swieqi. Ir-residenti tax-Xajra kienu l-aktar li ħadu benefiċċji tal-familja. Minn din il-lokalità ibbenefikaw minn dat tip ta' kontribuzzjoni 15% ta' residenti. Is-Simiżi kienu l-anqas li benefikaw minn kontribuzzjonijiet ta' dan it-tip, bi 3.6% ta' residenti ta' din iż-żona jirċievu benefiċċji tal-familja. Għal dawk li huma benefiċċji tal-Mart imbagħad il-Bormliżi kienu l-aktar li rċevew għajnuna. Fil-fatt kienu kważi 16% ta' residenti li ħadu xi forma ta' għajnuna għal kundizzjonijiet mediċi. Fi Swieqi kienu biss 1.5% li rċevew kontribuzzjonijiet simili. Il-Bormliżi kienu wkoll l-akbar porzjon tal-popolazzjoni li benefikaw minn għajnuna għall-esklużjoni soċjali. Fis-sena 2020 il-persuni li rċevew xi tip ta' għajnuna soċjali ħadu medja ta' 6,032 € kull wieħed.